Il-Partit Laburista f'istqarrija qal li rċieva littra ta' riżenja ta' Chris Cardona minn deputat mexxej tal-Partit Laburista, għalkemm din littra ta' riżenja ma ġietx ippubblikata. Dan ifisser li issa nfetaħ proċess elettorali sabiex jiġi elett deputat mexxej ġdid għall-affarijiet tal-partit, pożizzjoni li għaliha diġà hemm ħafna ismijiet interessati fosthom il-President Daniel Mikallef. Sal-erba' filgħodu meta mistoqsi dwar ir-riżenja, Chris Cardona ma rridx jikkummenta rigward il-futur tiegħu. ħafna tisaqsu jekk hux ħadd ir-reżenja. Hemm inti ħadd ir-reżenja? M'għandekx kummenti x'tagħti laqqas jekk inkellmuk aktar tard tul il-ġurnata. M'għandix. Xejn. Viva Salam. Il-Partit Laburista fl-istqarrija tiegħu ringrazzja lil Cardona l-ħidma politika li wettaq tul is-snin fih dan l-istrutturi tal-partit. Chris Cardona serva bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit sa mill-2016 u minn dak iż-żmien kien involut f'numru ta' skandli u allegazzjonijiet serjissimi. Din il-ġimgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija insista li r-riżenja mhix biżżejjed u li Chris Cardona għandu jkun investigat.